Ftit ta' xhur wara twaqqif ta' task force immirata lejn l-intelliġenza artifiċjali, il-Gvern nieda l-ewwel pjan u fetaħ konsultazzjoni pubblika b'rabta mal-leġiżlazzjoni tal-intelliġenza artifiċjali. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri għalli Malti hija post ideali fejn jistgħu jitniedu pjattaformi tal-intelliġenza artifiċjali. Għalli pajjiżna għandu infrastruttura tal-informatika tajba ħafna bi pjattaformi li kapaċi jħadmu sistemi tal-5G. Sostna li b'dan il-pass li sar pajjiżna se jkun fost l-aqwa 10 pajjiżi fid-dinja. Is-sena l-oħra bdejna bis-settur tal-blockchain, issa qegħdin naraw li niftħu fuq is-settur tal-intelliġenza artifiċjali. Illum bdejna l-ewwel set ta' konsultazzjoni, diġà ppreżentajna l-ewwel dokument ta' strateġija f'dan is-settur li ħadd tkun qed wassalna li niġu fost l-aqwa 10 pajjiżi fid-dinja li jkollna strateġija holistika fuq is-settur tal-AI. Din l-istrateġija hija bbażata fuq 3 pilastri li huma investiment minn startups, is-settur pubbliku u s-settur privat. Għalli bħalma ġara fis-settur tal-blockchain, din il-leġiżlazzjoni mistennija tkompli tattira aktar esperti internazzjonali fil-qasam lejn pajjiżna. Fid-diskors tiegħu iċ-Chairman ta' Task Force Maltija dwar l-AI, Wayne Grishti, spjega kif din it-Task Force ħolqot strateġija bbażata fuq diversi binarji strateġiċi u li mill-ħamis se tibda xahar sħiħ ta' konsultazzjonijiet dwar is-suġġett. Fil-policy li għamilna il-pedamenti u il-pilastri li aħna naħsbu bħala task force u l-grupp u t-tim imdawwar magħna li għandhom ikunu parti mill-istrateġija. Spjega li bħala task force jixtiequ li Malta ssir bħal pjattaforma għal proġetti li se jkunu se jitniedu madwar id-dinja sabiex bħalma ġara f'setturi oħra pajjiżna jsir wieħed mill-pijunieri f'dan is-settur li kull ma jmur dejjem qed jikber. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.